Bidla waħda mir-rebħa fuq vittorjoż għal-ġimgħaljadiet meta Andrea Rocha da Silva ħapost Evaldo Silva dos Santos li ħalla l-klabb li talu Argentina David Alejandro Reano debutta bħala sostitut kmieni fil-partita. Rabat minnaħat tagħhom bidla waħda midrota mingħajr gowls kontra Ormi Aiden Azzopardi ħapostu fl-attakk minn Flok Ryan Mikallef li kien moġuħ. Rebħa meritata l-Lions għalkemm kienu mejjuna minn żewġ deċiżjonijiet diskutibbli tar-referi Trastin Farrugia Khan li kettċa żewġ plejers il-Bex spiċċaw il-partita jilabu b'disa players. Kienu rabat liħol u l-ewel periklu fis 6 minuta meta minn cross ta' Jonathan Bajada fil-timer ta' Malcolm Likari ballu salvat minn Azzopardi fil-lastina xarin fil-sensazzjoni weġġa serjament Pablo Doffo illi kellu kol jittieħed l-istar u issa mistenni jitlef il-komplement tal-istaġun. Ferħanin u diżappuntati għax għandna Pablo Doffo weġġa. Naħseb ħmorru l-istor issa biex naraw, naħseb ikollu jagħmel operation dak fil-ħodu. Jien li ħajtef il-kumplement tal-istaġuni għodku għadu kmini. Għadna ma nafux imma l-indikazzjoni huma li ħajtef il-kumplement tal-istaġuni. Mal-kwarta lob free kick ta' Daniel Peleis għarrabat għadda ftit barra biex fit 18 minuta naxxar fetħu l-iskor ballun fittu lejn Terence Sherrill għalkemm issikkat kalma kbira plejsa l-ballun fir-rokna tax-xibka fil-goalkeeper Rabti Velimirovic ma setax jilħaq. Terence ħaqqu tal-li qed jagħmel għax fil-bidu tal-istaġun aħna tajni fiduċja u ħass li għedib fiduċja, ħadem, trenja, għedib kollox bis-serjeta u għedib darif fil-xol li għedib fil-pitċu koll. Ma' nofsi għalop l-ewel tkeċija fil-partita, l-attakkant Rabti Aiden Azzopardi wara karta ħamra mill-ewel wara faul f'nofsi gram fuq Viktor Bellija. Fit-tieni ta' sima na' xarba għaw superjuri wara biss 4 minuti u mardupjaw u prattikament tal-qol konfront l-isbaħ gow tal-partita Andrea Rocha da Silva venven xut fl-anglu minn barra l-kaxxa biex żied il-vantaġġ għat-tim tiegħu qabel is-sjalob rabat jispiċċaw sansitra b'disa' plejers it-tieni tkeċċija did-darba l-goalkeeper Velimirovic wara li ħareġ u fawlja barra l-kaxxa lil Terence Sherry. Ġi dik it-tkeċċija, tkeċċija li l-iżjoni ovvjament irridu narawha minn waqt mod il-partita tistax tajt għalija kienet dubjuża ferm jiġifieri sens naħseb kienet ftit ħarxa żejt imma taraw u tiddira ma sax xi kummenta waqt il-partita. U xorta bqajna tajjeb. Malli bdiet tina sejma provajna nagħmlu reazzjoni, iżda sfortunatament daħal dak it-tieni gowl. Gowl mill-lisba, ġifieri gowl tajjeb ħafna minn naħa tagħna x-xar spiċċat il-partita hemmhekk ma tnejb xejn. U mbagħad ovvjament biex l-affarijiet ikomplu serin lura it-tieni tkeċċija huwa mela impossibbli għalina biex niġu lura l-partita. Nax-xar issiġilaw ir-rebħa ftit sekondi qabel it-tmiem l-ewwel gowl fil-Premier għad-debuttanza żoħ ta' 18-il sena Jurgen De Bono li kompla ġewwa mill-viċin wara l-irċieva minn Anda Silva. Telfa l-ħallit lir-rabat ankrati f'eħel klassifika u l-istampa għalihom. Ftit jidher li qed tiċċara għall-logħbiet li ġejjin. Timit li tikkompetu magħna kulħadd tagħmel l-akwisti u aħna frok li għamilna l-akwisti neħħajna inqasna b'ġixti plejers. Wara din il-logħba ħajonsu ġixti plejers oħra x'huma sospiżi fil-logħbiet li ġejjin, ġifieri apparti l-inġeriż li għandna tal-attakkant Ryan Mikallef kien għaddej tajjeb ħafna u Teddim Smier, ġifieri nafu biċċert li għall-logħba li ġej għandna sitti plejers żgur nieqsa. Issa kemm ma jinqalax affarijiet għal-matul il-ġimgħa. Minnaħa l-oħra b'dir ħamna xar żammew serja pożittiva tagħhom din kienet ir-raba rebħa konsekuttiva lihom u issa jinsabu f'pożizzjoni tajba fl-isfida tagħhom li jilagħbu t-tieni fażi fiċ-Championship Pool. Aħna qed ninsabu fil-ħames post. L-importanti nibqgħu nerbħu aħna, nżommu l-momentum li qegħdin din ir-raba rebħa konsekuttiva. Kontent bil-wirja. Ir-raba tagħna partita diffiċli wkoll u forsi tkeċċija tal-ewwel ħaf ikkondizzjonat iktar il-partita kemm konna gowl minn fuq. Però xin tkeċċa goalkeeper imbagħad il-logħba kienet mirbuħa u mitlufa. Referi Trastin Farrugia Khan, BOV player tal-partita l-attakkant naxxari Terence Sherry. Skor finali, naxxar Lions 3, Rabat Ajax Xejn.